Inselmilkom, illum it-tnejn 26 ta' Ottubru nilqakom għal qudiesa u r-Rużarju immexxija mill-Isqof Joseph Gallia Kurmi. Fl-Evanġelju tal-lum Ġesu jfejjaq u jeħles mara li kienet ilha 18-il sena maħkuma mix-xitan. U aħna x'qed iżommna lura mill-mulej jew ittaqqalna biex nidħlu fil-preżenza tiegħu. Mulej Ġesu, għatina l-fejqan u l-ħelsien ta' dejjem. B'isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu, il-paċi magħkom. Ħuti ew narfu ħtijietna u nitolbu maħfra tagħhom il-Alla biex nistgħu niċċelebraw kif jixraq din il-quddiesa. Inti t-triq li twassalna int il-Missier mulej ħniena. Inti l-verità li tmexxina lejn il-ġid Kristu ħniena. Inti l-ħajja li biha ngħixu fik mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. O Alla ta' dejjem tista' kollox, kattar fina l-fidi, it-tama u l-imħabba. U għamel nħobbu l-kmandamenti tiegħek biex ikun jistħoqilna dak li twedna. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li miegħek u jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu Alla għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-Littra ta' San Pawlu Apostolu l-Efesin. Ħuti, kunu twajba ma' xulxin, ħennu għal xulxin, aħfru lil xulxin, bħalma Alla ħafer lilkom fi Kristu. Kunu mela tixbħu lil Alla bħala awliet maħbuba u imxu fl-imħabba bħalma Kristu wkoll ħab lilna u talilu nnifsu għalina, offerta u sagrifiċċju ifuħu quddiem Alla. Żina u kull xorta ta' faħx jew reba ebda waħda minnhom m'għandha biss tissemma fostkom kif jixraq lil qaddisin. U anqas kliem baxx u kliem iblaħ jew ċajt mhux sewwa, kollha ħwejjeġ li ma jixirqux. Imma aktar għandu jkun hemm fostkom ratt il-ħajr. Għax dan kunu għafu li ebda żieni jew faħxi jew rejb li hu idolatra ma jkollu wirt fis-saltna ta' Kristu u ta' Alla. Tħallu lil ħadd iqarraq bikom bi kliem fieraħ għaliex minħabba f'hekk tinżel il-korla ta' Alla fuq dawk li ma jisimgħux. Mela tissiebu qatt magħhom. Intom kontu darba dlam, imma issa intom dawl fil-mulej. Għejxu ta' awliet id-dawl li intom. Il-kelma tal-mulej. Irroddu ħajr il-Alla. Inkunu nixbħu lill-Alla bħala awliet maħbuba. Inkunu nixbħu lill-Alla bħala awliet maħbuba. Ħieni il-bniedem li ma jimxix fuq il-pariri tal-ħżiena, li ma jiqafx fi triq il-ħatjin, li ma joqgħodx fil-laqat taż-żeblieħa, imma fil-liġi tal-mulej il-għaxqa tiegħu, lejl u nar jaħseb fil-liġi tiegħu. Inkunu nixbħu lill-Alla bħala awliet maħbuba. U bħal siġra imħawla ħdejn ix-xijat tal-ilma li tagħmel il-frott fi żmienha u l-weraq tagħha ma jitbilx u jirnexxi f'kull ma jagħmel. Inkunu nixbħu lill-Alla bħala awliet maħbuba. Mhux hekk il-ħżiena mhux hekk, iżda huma bħal tibna li jtajjar għar-riħ, għax triq it-tajbin il-mulej jafa, imma triq il-ħżiena tintemm fix-xejn. Inkunu nixbħu lill-Alla bħala awliet maħbuba.
il-kelma tiegħek mulej hi l-verità, għaddisna permezz tal-verità. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. Glorja lilek mulej. Darba s-sibt Ġesu kien qiegħed jgħallem f'waħda mis-sinagogi u kien hemm mara li kienet ilha 18-il sena bi spirtu li kien imarrada, kienet milwija ħafna u ma kienx tista' tieqaf dritta għal kollox. Kif ra Ġesu sejħilha u qalilha mara, inti meħlusa mill-marda tiegħek. U għedilha idejh fuqha u minnu fih waqfet dritta u bdiet tfaħħar lil Alla. Qabeż il-kap tas-sinagoga b'saħħna fuqu għax Ġesu fejjaq fihom is-sibt u qal lin-nies hemm 6 ijiem li fihom wieħed għandu jaħdem, mela fihom ejjew biex titfejqu u mhux is-sibt. U ġuħ boħra wieġbu l-mulej, mhux kull wieħed minnkom f'jum is-sibt iħoll il-barri jew il-ħmar tiegħu mill-maxtura u jieħdu biex jisqih. U mela x'illum is-sibt din il-mara bint Abraham ma kellix tinħal mill-irbit li fih ix-xitan ilu jżomm għal 18 sena sħaħ. Kif għalhekk kull min kien kontra tiegħu rex bil-mistħija. Iżda n-nies ilkoll ferħu għal dawk l-ġubijiet kollha li kien qiegħed jagħmel. Il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek Kristu. In-nies ilkoll ferħu. Hekk naqraw fl-Evanġelju tal-lum meta dawn in-nies raw il-miraklu li għamel Ġesu li mara li kienet ilha 18-il sena sħaħ marida u jagħtiha s-saħħa mill-ġdid. In-nies setgħu jaraw is-sinjal tal-qawwa ta' Alla illi tfejjaq li tagħti s-saħħa mill-ġdid. Imma l-Evanġelju jurina kif kien hemm ukoll oħrajn, nies oħra. Ma dawn in-nies illi ferħu, li kienu jafu japprezzaw, illi kellhom qalbhom miftuħ għal Alla, kien hemm ukoll nies oħra li kienu kontra Ġesu. Fost dawn kien hemm dal-kap tas-sinagoga li meta ra dan il-miraklu il-mara tfiq wara dawk is-snin kollha. Flok feraħ bħal mamlu n-nies jew faħħar lil Alla bħal mamlet hi, irrabja. L-Evanġelju jgħid b'saħħna fuqu. Hemm mara li ilha da snin kollha marida u tfiq u tirrabja. X'kienet ir-raġuni? Għax dana għalih is-sibt kien sagru bħalma kien għall-poplu kollu, imma kien ifisser għalhekk li ma tistax tiġi biex tfiq dikinhar għax is-sibt kien sagru u għalhekk irrabja. Ġesu rrid jagħti messaġġ qawwi li din il-mentalità toħnoq lill-bniedem. Is-sibt verament kien jum sagru, jum qaddis, jum il-mulej. Imma l-mulej jifraħ meta jara xi ħadd li hu marid jew saħħtu mill-ġdid. Meta jara xi ħadd li jista' jgħix ħajja ġdida. U għalhekk mhuwiex kontra il-valur ta' jum is-sibt. U Ġesu jrid iwassal dan il-messaġġ speċjalment u jenfasizza dan il-punt li Alla huwa dak li jeħles lill-bniedem, li jagħtih il-ħelsien veru. U għalhekk isemmi jgħidilhom intom barri jew ħmar tħolluh mill-irbit jum is-sibt.
biex tisquh. Allura tagħmlu dan ma' barru ħmar għaw din il-mara li kienet marbuta minħabba l-marda tagħha ma tistax tinħeles mill-marda tagħha. Dan huwa il-messaġġ li Ġesu rrid iwassal b'mod ċar. U jrid jgħidu lilna wkoll illum. Jgħidilna Ġesu Alla huwa dak li lilna jeħlisna u li jgħinna ngħixu ħilsa. Ġieli ifejjaq fiżikament, ma ġieli il-fejqan tiegħu mhuwiex fejqan fiżiku ma huwa fejqan minn ġewwa li tant ikollna bżonn biex ngħixu tassew ħilsa. U għalhekk anki meta Ġesu isemmi il-kmandamenti ta' Alla, il-kmandamenti ta' Alla huma dawk li lilna jgħinuna biex ngħixu ħilsa, mhux biex jorbtuna, imma biex tassew ngħixu fil-ħelsien li jagħtina hu. Tajjeb għalhekk nistaqsu aħna x'inhu dak li f'ħajjitna iżommna marbut jew marbutin mhux ħilsa kif jixtieqna Ġesu. Jista' jkunu s-sentimenti tagħna, ir-rabja, jew nkella nuqqas ta' maħfra, jew ir-reba. Dawn is-sentimenti li jżommuna marbutin. Jista' jkun il-preġudizzju tagħna bħalma kellhom dawn in-nies f'kull ma kien kellu x'jaqsam ma' Ġesu. Jista' jkun id-diskors tagħna bħalma smajna fl-ittra ta' San Pawli l-Efesin, diskors li jżommna il-sinna marbut mal-ħażen, diskors mhux xieraq baxx illi jagħmel ħsara, jista' jkun dan id-diskors. U jista' jkunu wkoll fissazzjonijiet fuq affarijiet tajbin imma ikunu fissazzjonijiet li jżommuna marbutin. Alla jridna ngħixu ħilsa u jrid illi aħna f'qalbna jkollna dan il-ħelsien li hu jrid jagħtina. Nitolbu mulej din il-grazzja llum lill-Quddiesa biex aħna lilna Alla jeħlisna minn dak li bħalissa jżommna marbuta u ifixkilna fil-ħajja tagħna, jgħinna biex ngħixu tassew ħilsa u biex bi spirtu ta' gratitudni ikollna tassew qalb illi tfaħħar lil Alla bħal m'għamlet din il-mara meta fieqet u wkoll li jkollna kliem ta' ferħ ukoll nifirħu wkoll fil-mulej kif għamlu dawn in-nies meta raw il-ħwejjeġ kbar illi kien jagħmel. Issa nresqu it-talbit tagħna lil Alla b'fiduċja kbira fl-imħabba tiegħu għalina kumulej mal-Knisja tiegħek ejna biex tkompli x-xandar l-aħbar it-tajba tal-imħabba tiegħek lill-bnedmin kollha nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej biex tfejjaqna minn dak kollu li f'ħajjitna ifixkilna u tatina il-ħelsien b'qalb mimlija paċi u serenità. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej għal-morda kollha li qegħdin fl-isptarijiet kemm Malta kif ukoll barra minn Malta jew nkella fid-djar tagħhom. Nitolbuk biex inti tgħinhom dak kollu li għandhom bżonn bħalissa u tipprovdilhom ukoll għajnuna ta' nies li jaqduhom u li jgħinuhom fil-ħajja tagħhom bl-aħjar mod possibbli, speċjalment f'dawn iż-żminijiet diffiċli qegħdin ngħixu fihom, nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej biex aħna nieħdu bis-serjetà il-miżuri għal ħarsien tal-ħajja u tas-saħħa tagħna u tal-oħrajn, nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu wkoll għall-kardinali l-ġodda, il-kardinal elett Mario Grek, kif ukoll kardinali ġodda,
tolbu biex il-mulej jagħtihom id-den u l-erf ħalli huma jkunu jistgħu jgħinu lill-Papa fil-qadi tal-Ministeru tiegħu. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. U nitolbu mulej għal dawk kollha li għaddew għal ħajja ta' dejjem f'dawn il-ġranet biex inti tilqaħħom fi ħdanek u tagħti il-faraġ lill-familjari tagħhom. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Mulej Alla tagħna ilqa' talb li qed nagħmlulek illum u żommna dejjem fi mħabbtek bi Kristu Sidna. Amen. Imbirek int mulej Alla tal-ħolqien kollu għax fit-tjobitek tajtna l-ħobs li qegħdin nofrulek frott tal-ardu xogħol il-bniedem li minnu isir għalina l-ħobs tal-ħajja. Imbirek int mulej Alla tal-ħolqien kollox fit-tjobitek tajtna l-imbit li qegħdin nofrulek frott tad-dilja u xogħol il-bniedem li minnu isir għalina x-xorb tar-Ruħ. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lil Alla il-missier li jista' kollox. Jilqa' l-mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u l-glorja ta' ismu għal ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Ħares mulej lejn din l-offerta li qegħdin nagħmlu lill-kobor tiegħek biex is-servizz tagħna jkun tal-akbar glorja għalik bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l-fuq. Nerfgħuhom lejn il-mulej. Niżżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis Alla ta' dejjem tista' kollox. Tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien irroddulek ħajr bi Kristu Sidna. Faqda ta' mħabba niftakru fil-mewt tiegħu. Fidi ħajja nistqarru il-qawmin tiegħu u b'tama sħiħa nistennew jiġi fi glorja. Għalhekk mal-qaddisin u l-anġi kollha nfaħruk u ntennulek bla qiegħda qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti. Ismgħu tal-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-ola tas-smawiet. Birek minn ġej fis-sem il-mulej. Osanna fl-ola tas-smawiet. Qaddis tas-sewint mulej inti lajn ta' kull dusija, qaddes għalhekk nitolbuk dal-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien jingħata biex mir-rajħ ibati ħal-ħobs ratt il-ħajr qasam ta' lid-dixxipli tiegħu qal: ħudu u kulu il-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara li klaħa il-kalċi reġarat il-ħajr ta' lid-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u jxorbu minnu l-koll. Għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-demm li jxxeret għalikom u għall-bnedmin kollha l-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek u nistennewk sa ma tiġi fil-glorja.
Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt il-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kanċi tas-salvazzjoni u rroddulek ħajr għax oġbok tilqana u nquddimek biex naqduk. U miċ-ċakun tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. U ittaqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Anton, mi għaddej tiegħek minn ma jistħoq li mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll futna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-meeting kollha, daħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Henna lina l-koll nitolbuk, għatilina wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġi Mqaddsa u Malla Marija ma' San Ġusepp mal-Apostoli l-Qaddisin kollha li għexu fi ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għameli magħhom nfaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Fi Kristu ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Jew nitolbu it-talba li għallimna Ġesu, irrid li nitolbu bħal olied tal-istess missier tagħna, missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi santnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk ta' fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrinna tubietna bħalma naffru minnu ħati għalina, u la daħanniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieb ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew nittamaw lejna u l-miġġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Tiegħek hija saltna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mri Ġesu Kristu li qed l-Apostli tiegħek inħallilkom is-sliem, nagħtikom is-sliem tiegħi. La tħares lejn dnubietna, istħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek, għati jaslim u laqda li intrid fiha, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Natu il-paċi lil xulxin. Ħaruf Talla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi dnubiet tad-dinja għatina l-paċi. Danu il-ħaruf Talla danu li jneħħi dnubiet tad-dinja. Ħenjin dawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistħoqlix tidħol taħt is-saqaf tiegħi iżdejt biss kelma waħda u ruħi tkun imfejqa. Flimkien ngħidu t-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek.
ħeġġiġni bl-imħabba għalik biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbuk mulej li s-sagramenti tiegħek jagħtuna l-grazzi li fihom jinsabu biex il-qudiem niksbu fis-sewwa dak li issa qegħdin nagħmlu taħt ġibejat bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. Miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Imbirku il-mulej. Roddu ħajr lill-Alla. Alla tagħna sma' t-talb tagħna ejna u jaqaf magħna glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kemm il-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima Orina li inti omna li kisma' t-talb tagħna dak it-twieled għalina rid ikun bniedem bħalna. U Ġesu offrinna d-dubitna ħarissa minnha tal-infern u l-ġenera rebbeħ kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fl-ewwel misteru tal-ferħ meta l-Anġlu Gabriel ħabba li sittna Marija li kellha tkun Omm Alla. Missina li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum affrinna d-nobietna bħalma nafru l-minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmijak imberkinti fost in-nisa birek ifrotta ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marja Omm Alla tlob għalina meta-nbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmijak imberkinti fost in-nisa birek ifrotta ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marja Omm Alla tlob għalina meta-nbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmijak imberkinti fost in-nisa birek ifrotta ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marja Omm Alla tlob għalina meta-nbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmijak imberkinti fost in-nisa birek ifrotta ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marja Omm Alla tlob għalina meta-nbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmijak imberkinti fost in-nisa birek ifrotta ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marja Omm Alla tlob għalina meta-nbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmijak imberkinti fost in-nisa birek ifrotta ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marja Omm Alla tlob għalina meta-nbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmijak imberkinti fost in-nisa birek ifrotta ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marja Omm Alla tlob għalina meta-nbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmijak imberkinti fost in-nisa birek ifrotta ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marja Omm Alla tlob għalina meta-nbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmijak imberkinti fost in-nisa birek ifrotta ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marja Omm Alla tlob għalina meta-nbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmijak
Birkinti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marja Alla tlob għalina mitembin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Gloria lil Missieru lil Iben u lill Ispirtu Santu. Kif kemm il-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santisma, urina li inti omna għalik jisma talbtana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu għaffrinna d-dobietna ħarisna min-nar tal-infern u l-ġenna l-erbeħ kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fit-tieni misterju tal-ferħ meta sitna Marija marret iżżur lil qariba tagħha Santa Elisabetta. Missiena li inti fis-smawiet itqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif issemmek da fl-art. Ħobsna ta' kuljum għatina llum għafrinna d-nobietna bħalma nafru l-menu ħati għalina u l-addaħannix fit-teġrib izdeħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija murejmija kim berkinti fost in-nisa mbirek ifrott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marja Alla tlob għalina mitembin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija murejmija kim berkinti fost in-nisa mbirek ifrott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marja Alla tlob għalina mitembin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija murejmija kim berkinti fost in-nisa mbirek ifrott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marja Alla tlob għalina mitembin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija murejmija kim berkinti fost in-nisa mbirek ifrott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marja Alla tlob għalina mitembin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija murejmija kim berkinti fost in-nisa mbirek ifrott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marja Alla tlob għalina mitembin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija murejmija kim berkinti fost in-nisa mbirek ifrott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marja Alla tlob għalina mitembin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija murejmija kim berkinti fost in-nisa mbirek ifrott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marja Alla tlob għalina mitembin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija murejmija kim berkinti fost in-nisa mbirek ifrott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marja Alla tlob għalina mitembin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija murejmija kim berkinti fost in-nisa mbirek ifrott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marja Alla tlob għalina mitembin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija murejmija kim berkinti fost in-nisa mbirek ifrott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marja Alla tlob għalina mitembin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Gloria lil Missieru lil Iben u lill Ispirtu Santu. Kif kemm il-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina li inti omna li kisma talbtana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu għaffrinna dobietna ħarisna minna tal-infern u ġenna l-erweħ kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fit-tielet misteru tal-ferħ meta Sina Ġesu Kristu twilet fil-art ta' Betlem. Missiena li inti fis-smawiet itqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-semmek da fl-art. Ħobsna ta' kuljum għatina llum għafrinna d-nobietna bħalma nafru l-menu ħati għalina l-daħħannix fit-teġrib izdeħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija murejmija kim berkinti fost in-nisa mbirek ifrott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marja Alla tlob għalina mitembin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija murejmija kim berkinti fost in-nisa mbirek ifrott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marja Alla tlob għalina mitembin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija murejmija kim berkinti fost in-nisa mbirek ifrott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marja Alla tlob għalina mitembin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija murejmija kim berkinti fost in-nisa mbirek ifrott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marja Alla tlob għalina mitembin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija murejmija kim berkinti fost in-nisa mbirek ifrott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marja Alla tlob għalina mitembin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija murejmija kim berkinti fost in-nisa mbirek ifrott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marja Alla tlob għalina mitembin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija murejmija kim berkinti fost in-nisa mbirek ifrott ta' ġuftijek Ġesu.
Qaddisa Marja Alla tlab għalina mitembin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi memlija munejmija kibber kinti fosti nisan birek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marja Alla tlab għalina mitembin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi memlija munejmija kibber kinti fosti nisan birek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marja Alla tlab għalina mitembin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi memlija munejmija kibber kinti fosti nisan birek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marja Alla tlab għalina mitembin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lil Missiru lil Ibn u lil Spiritu Santu. Kif kemm il-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima Urina li inti omna li kisma talbtana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu għaffrinna dubietna ħarisna minna tal-infern, kull ġenerer u kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fir-raba misteru tal-ferħ, meta sitna Marija preżentat il-bina Ġesu fit-tempju. Missinna li inti fis-smawiet itqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-semek da fl-art. Qabżna ta' kol-jum għatina l-lum għafrinna d-nobietna bħalma nafru l-menu ħati għalina u l-addaħannix fit-tġrib izdeħlisna mid-deni. Amen. Simma lik Marija bi grazzi memlija murejmija kimber kinti fostinni sambire kif rotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marja Alla tlab għalina mitembin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Simma lik Marija bi grazzi memlija murejmija kimber kinti fostinni sambire kif rotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marja Alla tlab għalina mitembin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija murejmija kimber kinti fostinni sambire kif rotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marja Alla tlab għalina mitembin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi memlija murejmija kimber kinti fostinni sambire kif rotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marja Alla tlab għalina mitembin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija murejmija kimber kinti fostinni sambire kif rotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marja Alla tlab għalina mitembin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija murejmija kimber kinti fostinni sambire kif rotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marja Alla tlab għalina mitembin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi memlija murejmija kimber kinti fostinni sambire kif rotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marja Alla tlab għalina mitembin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi memlija murejmija kimber kinti fostinni sambire kif rotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marja Alla tlab għalina mitembin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi memlija murejmija kimber kinti fostinni sambire kif rotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marja Alla tlab għalina mitembin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi memlija murejmija kimber kinti fostinni sambire kif rotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marja Alla tlab għalina mitembin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lil Missiru lil Ibn u lil Spiritu Santu. Kif kemm il-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima Urina li inti omna li kisma talbtana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu għaffrenna dubietna ħarisna minna tal-infern u ġenerew kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fil-ħames misteru tal-ferħ, meta sitna Marija tilfet il-bina Ġesu wara 3 ijiem sabitu fit-tempju jiddisputa mad-dotturi. Missinna li inti fis-smawiet itqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-semi ta' fl-art. Qabżna ta' kol-jum għatina l-lum għafrinna d-nobietna bħalma nafru l-menu ħati għalina u l-addaħannix fit-tġrib izdeħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija murejmija kimber kinti fostenni sambire kif rotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marja Alla tlab għalina mitembin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi memlija murejmija kimber kinti fostenni sambire kif rotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marja Alla tlab għalina mitembin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi memlija murejmija kimber kinti fostenni sambire kif rotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marja Alla tlab għalina mitembin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi memlija murejmija kimber kinti fostenni sambire kif rotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marja Alla tlab għalina mitembin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen.
Sima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmiek, berkinti fost in-nisa mpirek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marja Malla tlab għalina mitembin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmiek, berkinti fost in-nisa mpirek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marja Malla tlab għalina mitembin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmiek, berkinti fost in-nisa mpirek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marja Malla tlab għalina mitembin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmiek, berkinti fost in-nisa mpirek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marja Malla tlab għalina mitembin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmiek, berkinti fost in-nisa mpirek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marja Malla tlab għalina mitembin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmiek, berkinti fost in-nisa mpirek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marja Malla tlab għalina mitembin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lil Missieru lill-Ibn u lill-Ispirtu Santu. Kif kemm il-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina li inti omna li kisma talbtana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu għaffrinna dubietna ħarissa minnar tal-infern u ġenerebuh kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Slima lik sultana, tal-ħnina ħajja ħlewwa u tamatana slima lik. Li kinajtu għaliex aħna turufnati u li teva. Li nitniedu aħna li nibku nolfqu f'dan il-wiet ta' dmuħ. Ejja mela, avukata tagħna, dawwar lejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħnina, urina wara dan at-turufnament il-Ġesu frott imbirek ta' ġuf tiegħek. U ħanina, opija u ħelwa Verġni Marija. Skont il-fema tal-Papa mis-sina li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi satnatek ikun li trid int kif fis-sema da fl-art. Qabżna ta' kuljum atina llum affrinna d-nubietna bħalma naħfru lil menuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmiek, berkinti fost in-nisa mpirek frotta ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Malla tlab għalina mitembin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lil Missieru lill-Ibn u lill-Ispirtu Santu. Kif kemm il-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Għattihom mulej il-mistriħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddi fuqhom. Jistriħu fil-paċi. Amen. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ismana. Kristu ismana. Kristu l-qattalbtana. Kristu il-qatt tal-btana. Missier Eternalla. Hen għalina. Ibn Alla li fdejt id-dinja. Hen għalina. Spiritu qaddis Alla. Hen għalina. Trinita qaddisa Alla wieħed. Hen għalina. Imqazza Marija. Itlob għalina. Imqazza Alla. Itlob għalina. Imqazza xebba ta' xbejbiet. Itlob għalina. Ta' Kristu. Itlob għalina. Il-Knisja. Itlob għalina. Tal-ħniena. Itlob għalina. Tal-grazzja ta' Alla. Itlob għalina. It-tama. Itlob għalina. Li żjed safja. Itlob għalina. Li żjed nadifa. Itlob għalina. Muxebba. Itlob għalina. Bla teba. Itlob għalina. Li tistħoq l-imħabba. Itlob għalina. Tal-aġeb. Itlob għalina. Tal-parir it-tajjeb. Itlob għalina. Ta' min ħalaqna. Itlob għalina. Ta' min salvana. Itlob għalina. Xebba kollok għaqal. Itlob għalina. Xebba li tistħoq kull qima. Itlob għalina. Xebba li tistħoq kull foħrija. Itlob għalina. Xebba kollok seta. Itlob għalina. Xebba kollok ħniena. Itlob għalina. Xebba dejjem marbuta ma' Alla. Itlob għalina. Mera tal-qdusija. Itlob għalina. Tron tal-erf. Itlob għalina. Bidu tal-ferħtana. Itlob għalina. Amara tal-Ispirtu Santu. Itlob għalina. Amara ta' kull grazzja. Itlob għalina. Amara ta' kull tieba. Itlob għalina. Warda mistika. Itlob għalina. Torri ta' David. Itlob għalina. Torri ta' Lavorju. Itlob għalina. Dar ta' Deb. Itlob għalina. Arka tar-rab tal-ġdida. Itlob għalina. Bib tas-sema.
Itlob għalina. kewba ta' filgħodu, Itlob għalina. saħħa tal-morda, Itlob għalina. kien tal-midinbin, Itlob għalina. faraġ tal-migranti, Itlob għalina. faraġ tal-imniktin, Itlob għalina. għajnuna tal-insara, Itlob għalina. sultana tal-anġli, Itlob għalina. sultana tal-patriarki, Itlob għalina. sultana tal-profeti, Itlob għalina. sultana tal-apostli, Itlob għalina. sultana tal-martri, Itlob għalina. sultana tal-konfessuri, Itlob għalina. sultana tal-verġni, Itlob għalina. sultana tal-qaddisin kollha, Itlob għalina. sultana mnisla minn l-ewwel teba', Itlob għalina. sultana mtella s-sema, Itlob għalina. sultana tal-Rożarju Mqaddes, Itlob għalina. sultana tal-familja, Itlob għalina. sultana tal-paċi. Itlob għalina. Ħaruf tanna li tneħħi drubiet tad-dinja, Aħfrinna nitolbuk mulej. ħaruf tanna li tneħħi drubiet tad-dinja, Ismana nitolbuk mulej. ħaruf tanna li tneħħi drubiet tad-dinja. Hen għalina. Itlob għalina Qaddisa Alla. Biex ikun jistħoqinna dak li wedna Kristu. U Alla li rrit li ma tħabbira tal-anġlu li bentijek isir bnidem fil-ġuf tal-Verġin Qazza Marija, għatina nitolbuk lilna li nistqarru Alla li nkunu mejjunin mit-talb tagħha bl-istess Kristu Sidna. Amen. Talba li San Mikiel Arkanġlu idħol għalina fit-taqbida, kun int lajnuna tagħna kontra l-ħażen u t-tnassis tad-demonju. Irrażżinu Alla nitolbuk bil-ħerqa, int l-aqwa fost tajja tas-sema, itfa bil-qawwa ta' Alla fil-qiegħ tal-infern ix-xitan u l-ispirti ħżiena l-oħra li jiġġerrew fid-dinja tal-fin tal-erwieħ. Amen. U Alla li f'dan is-sagrament tal-aġeb ħallejtinna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu il-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li rebħitinna il-fidwa tiegħek. Int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek l-qalb imqazza tiegħu, imbirek id-dem mażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santismu Sagrament tal-Artal, imbirek l-Ispirtu Santu Paraklitu, imbirek l-kbira Alla Marija Santissima, imbirek l-imqazza Immakulata Konċezzjoni tagħha, imbirek it-tlug Dorjus tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni u Omm, imbirek San Giuseppe Parus kas-sismu tagħha, imbirek Alla fl-anġel qaddisin kollha tiegħu.
It-talba tar-Rożarju twassalna fit-tmiem dan il-mument ta' talb. Min jixtieq jgħin lill-Knisja tkompli l-ħidma tagħha fis-soċjetà, mod speċjali f'din is-sitwazzjoni li ninsabu fiha, huwa mistieden jagħti donazzjoni online jew inkella permezz ta' ċekk indirizzat lill-Arċidjoċeżi ta' Malta. Aktar dettalji issibuhom fuq knisja.mt/donazzjonijiet. Min m'għandux aċċess għal din il-website jista' jċempel filgħodu għal aktar dettalji fuq 21 24 12 81. Grazzi tal-ġenerożità tagħkom u l-kumplament tal-ġurnata tajba.